F'konferenza tal-aħbarijiet bis-swit il-kumpless tal-Fondazzjoni Inspire li tatħarsa lejn il-proposti elettorali tal-Manifest Laburista Int Malta, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela ħabbar kif jekk il-poplu jerġa' jafdah biex imexxi l-pajjiż, gvern ġdid Laburista se jibqa' jgħin lil dawk laqdiet mużikali li jkunu f'riskju ta' żgombrament. U għal dan fl-isfond li s'issa diġà ġew investiti ma' 30 miljun euro biex 15-il soċjetà mużikali ġew salvati milli jkollhom bilforsi joħorġu mis-seda tagħhom jew saħansitra jieqfu jeżistu. Kull sol ta' kera li jitħallas le ma jmurx għall-gvern imma jmur lejn is-settur innifsu ħalli nibqgħu nagħmlu iżjed investiment, intellaw il fuq il-livell tal-Festa Maltija, insaħħu l-parteċipazzjoni taż-żgħażagħ tagħna anke fil-kumitati tal-armar u isnieħu pjaċir inżur tant soċjetajiet u nara żgħażagħ tagħna jibrillaw. Min barra hekk il-Partit Laburista qed jipproponi appoġġ lil-laqda Każini tal-Banda biex isir xogħol ta' rinnovar u manutenzjoni fuq il-binja tagħhom fil-Furjana biex din tkun attrezzata u tgħin fix-xogħol amministrattiv tagħha. Il-Manifest Int Malta jara wkoll issimplifikar għall-ħruġ ta' permessi u l-eliminazzjoni ta' proċessi doppji li jfaċċew laqdiet tal-festa meta jtellgħu attivitajiet soċjali fil-festi u l-ħruq tal-lob tan-nar. Fil-konferenza l-Prim Ministru tkellem ukoll dwar kemm importanti li għaqdiet volontarji ikollhom spazju minn fejn joperaw, għalhekk tħabbar li għaqdiet li ma jużawx proprjetajiet tal-gvern se jirċievu għajnuna finanzjarja li tgħinhom ikopru spejjeż relatati mal-kera jew ix-xiri tal-proprjetà. Hawnhekk tħabbar li fil-leġislatura li jmiss se jibda l-proċess parlamentari relatat ma' bozz ta' liġi li jsaħħaħ il-qafas tas-settur volontarju. Spjega kif l-emendi proposti li saru wara konsultazzjoni għandhom jassiguraw li jkun hemm kategoriji differenti ta' qdiet volontarji jingħata appoġġ adattat lil laqdiet skont il-ħtiġijiet tagħhom u jiġu simplifikati l-obbligi ta' rapportaġġ. Lan tagħna huwa wieħed li rrid nestendih across the board huwa illi jkollna iżjed simplifikazzjoni u t-tnaqqis tal-burokrazija żejda. Għalhekk lan hemmhekk huwa illi niffaċilitaw il-ħidma tal-VOs u kemm nistgħu innaqsu il-piżijiet amministrattivi illi għandhom fuqhom mingħajr ma bl-ebda mod ma nippreġudikaw l-obbligi ta' trasparenza illi hemm. Dr. Abela spjega li fl-istess waqt l-Uffiċċju tal-Kummissarju għall-Laqdiet Volontarji se jkompli jiżviluppa biex isir l-interfejs għall-organizzazzjonijiet volontarji u b'hekk ma jkunx hemm il-ħtieġa li d-dokumentazzjoni tiġi sottomessa ripetutament lir-regolaturi u entitajiet oħrajn.